Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri ħabbar li minn din is-sena il-programm tal-Mita li joffri esperjenza prattika ta' xogħol lill-istudenti f'bosta entitajiet governattivi fis-settur privat se jinfirex ukoll fl-oqsma tal-gaming u tas-servizzi finanzjarji. Waqt it-tnedija tal-11 edizzjoni tal-programm, is-Segretarju Parlamentari qal li l-istudenti li jkunu interessati li jaħdmu fis-sajf se jiksbu esperjenza beħlas f'dawn l-oqsma mal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji u l-Awtorità Maltija għall-logħob li d-diskussjonijiet magħhom jinsabu fi stadju avvanzat. Minn din is-sena ħankun qed naraw li l-istess programm ħajkun qed jiġi replikat fis-settur tas-servizzi finanzjarji kif ukoll fis-settur tal-gaming. Fejn hemmhekk allura qed nagħtu opportunità l mijiet kbar ta' studenti li qed jistudjaw f'din l-industrija ikollhom anke esperjenza wkoll ta' xogħol fis-sajf. Xkembri spjega kif l-aħħar programmi kienu ta' suċċess, iżda qal li għandu jkun hemm sforz nazzjonali biex tittejjeb ir-rata baxxa ta' 20% ta' parteċipazzjoni tan-nisa fl-oqsma tat-teknoloġija tal-informazzjoni. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita, Tony Sultana, qal li f'dawn l-aħħar 5 snin il-Mita flimkien ma' min iħaddem offrew mal-1600 post. Qal li din is-sena il-Mita se tinvesti madwar 600,000 euro għal pagi tal-istudenti. Kontenti ħafna li għal-11 sena itnarġaw innedu dal-programm. Programm li tista' tgħid japplikaw madwar 450 u 500 ruħ għalih. Id-sena l-oħra daħlu 377 student fej juri dejjem l-interess tal-istudenti. Studenti li jiġu mill-Università, mill-MCAST u anka wara s-Sixth Form. Is-Sur Sultana qal li matul l-aħħar 10 snin żdiedu l-postijiet fis-settur privat, tant li s-sena li għaddiet offrew 377 post, jiġifieri żieda ta' 12%. Daniel Kawki, wieħed mill-istudenti li ħasem fil-programm, tkellem dwar il-benefiċċji ta' esperjenza fuq il-post tax-xogħol tul l-istudji. Student Placement Program huwa benefiċjali għal studenti fl-ICT biex kemm iħammġu idejhom fl-industrija u kemm jitalmu ċertu skills bħal presentation skills u anki kif tikkomunika f'team għax inti m'intix ħataħdem waħdek ħasser tkun dejjem f'team. Spjega kif kienet esperjenza pożittiva ferm fejn permezz tax-xogħlijiet li jingħata iffamiljarizza ruħu mat-teknoloġija blockchain. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.